Eit il-verità, anke jekk jaħneq qed jitlieb. Il-verità li ġabitna hawn il-lejla hija dwar ġrejja ta' tkexkix. Li kull min jixraqlu jissejjaħ bniedem, kull min qed baqagħlu ftit umanità ġo fih jismerna, jixlieha u jibqa' jiġġieled kull mezz ta' kemm issir ġustizzja u ġustizzja sħiħa. Għallum sentejn, kolla nistaqru fejn konna da' kemmin. Għallum sentejn, għassassi. Għassassi na' minn jasni. Għassassi na' għassassi na' iddaja għomu kodi. Għassassi na' Maltija ħanna. Maltija ħanna. Min assassina li defni min ħanna għall-assassinju ta' defni rrit doqtol li titikket persuna ta' demmu l-laħan. Ġurnalista li minkejja li bħanna kienet tibda, minkejja li bħanna kienet titrijad, il-verità għalitinna u baqet għalitinna sal-aħħar minuti ta' ħajjitha. Il-verità. Il-verità hi li aħna nafu minħallas għall-istruzzjoni li qed jagħmel. Nafu. Nafu u naħseb sewwa minkejja li m'għandniex isbu kuljum. Imma nafu li għandu biżejjed flus maħmuġin biex seta' jħallas għal dan l-assassinju feroċi. Nafu li għandu ħafna jaħdi u li jagħmel minn kollox. Min kollox. Iskopra jtidja u s-sidrieti maħmuġin tijom. Nafu l-moħ wara l-istruzzjoni li għakret il-defni f-pajiz da jħostu omnipotenti. Jħostu illi għandu saħħa iktar minna kolla u miġbura f-daqqa. Għalli xandu du l-istax, għalli xaħastu għek. Jħostu għek għalli xandu t-certezza li l-autoritajiet dak li suppost jipproteġu l-għenna, għak muta jaslu għalli, għak muta jgħabdu u jserbu il-flok ta' ġustizja. Dara, minn għakel li ġetni, dara, dam li jgħid, dara, kull ħadd idawwar wisslu lejla għall-oħra u jkompli bħajtu, issu mhu jiġri xejn. Għalhekk forsna li tinqatel defni. Għax bejn l-emir kriminali tiegħu u l-ġustizzja fejn suppost ikun hemm l-istat. Fejn suppost ikun hemm l-istat bil-poter bis-saħħa tiegħu. Min flok kien hemm defni waqidha. F'dan l-istat miskin u meskin jinsab l-istat Malti. U meta aħna nitkellmu fuq l-istat laqas li jipproteġi lid-defni, maħniex qegħdin ngħidu isma' kellhom ikollhom kontestabbli wara l-kif. Issu qogħod qilha saliva u jkun jaħmu l-imur ikellimha. Mhux hekk qed ngħidu dik mhux protezzjoni. Il-protezzjoni li se tissalvar lid-defni. Il-protezzjoni li għandna bżonn aħna li neżidu li jkollna bid-dritt. Hija dik li min għandu jieħu passi fejn jara kriminalità jaħodhom. Hija l-protezzjoni li l-istat huwa obbligat jagħti ċ-ċittadini tiegħu. U xejn inqas minn hekk bittilha huwa ċ-ċittadini. U aħna għalhekk niżbarnaw il-lejla.
Mi dik verità, però sta semplice. Nei dua, blesher mi, a sem zonje punu al loga. Nei dua, dik verità, sto posto al ovvio. Però ridono, un verità in un istar, et non osna, big deal. Il verità è, mi fin passività, uddien il criminalità, o me namlu sbari, il corruzione illa criminalità. Uddien di del passività, احنا قد نصمو ريحة انتن ريحة قوية تا كومبليتي تا كومبليتي تا ويك نزيزانية الريحة ويك نزيزانية الريحة من المنحطة في الستات مالتي يورينا يورينا كده الليلة ستاس الليلة أخي يقولوا عدنا وصلنا الدار L-Istat Malti, mit-taħkitana, jibat il-nisam, il-jekku kul-fjura, il-jekku kul-mitrat, il-jekku kul-sam. Għalix jam l-ohdan? Għalix jam l-ohdan? Għax iridu inessu li dakni, għax iridu jikkanċellawa mil-memoria kollettiva. Isu għatme d-istir, ekkiri fissar. Isu fajibna għatma kinaw, ġurnalista illi kisfet il-korruzzjoni tagħhom. U ta' dak ħalset il-prezz tal-mewt ta' assassinju barbaru karozza bomba. In-nies li qed imexxu l-Istat Malti llum ejja ngħidu għall-verità iridu jsiktu il-memorja ta' Defni kif rif dikkita minn ħallas għall-bomba li qatt nitha. Aħna Aħna jelun fil-lejla. Aħna ma rridux ikunu kompliċi dan kollu. Aħna ma nistgħu inħallu din pajjiżna jagħlaq b'daħniet u ma nagħmlu xejn. Aħna maħniex se nistgħu għax nafu li biski tagħna jirbaħu dawk biss min għandu idea imsabsa bid-ġen ta' Defni. Daw l-aħħar 24 xahar li niltaqgħu f'din il-pjazza hawnhekk iltqajt u tkellimt ma' ħafna minnkom għamil nisu komunità u ħassejtom id-dwejja tagħkom u tiegħi. Kultant snewna dwejja. Ħassejt ukoll ir-rabja. Ir-rabja tal-impotenza li ma tista' tagħmel xejn, ma nistgħux inġibu d-Defni lura. Ir-rabja illi kollu xaddejju fu minn xifej. U ħassejtu kol faqnaqti fil-qalb. Bir-raġun kultu. Saqsejna l-xurxin ħafna drabi. Jekk hemm x'tama li qatt tiftil ġustizzja ma' Defni u m'għandu. Saqsejna l-xurxin. Jekk hemm x'tama li pajjiżna joħroġ minn dak x'ilku ta' dlam. Jiena m'għandux l-ġuda għal dan il-xurxin. Għada, tgħid li għada ma nafx u ħafna minnha ma jas. Però naf li għada x'in il-qum u nħares minn mela. Irrid nara l-istiqat li l-bikra tiegħu għamilha żgħira kemm hi żgħira. Irrid nara l-istiqat li xejmu min id-dieta taf. Irrid nara l-istiqat li min kellha l-punti titwiet il-verità qama qed jgħalta u tajjiet qalalta. Naf illi jintom hawnhekk għalhekk qed inhawu l-lejla, naf illi jintom hekk ħassutom bħali. U l-lejla x'kien rajtkom mexin hekk numerużi, rajt it-tama. Rajt it-tama għal dan pajjiżna. Rajt it-tama għal minn ġej warajna li bis-saħħa tagħkom, bis-saħħa tagħna se jkun jista' ħares lura u jgħid li xi darba fit-toroq tal-belt kien hemm min lill-kriminalità organizzata iġġidela. Se jkun jista' jgħid li kien hemm martin li ma kellx assassina waħda minnhom, ma kellx assassina martin jafalhom, għamlu fuq tagħhom, il-pjant jien kien, u qrieħna tagħhom, li qrieħu iva, imma mruhom jaħdu jħassuh tagħha tagħha. Jaħom, li se jitqa' jisħa għall-verità u għall-ġustizzja, il-verità kollha, il-ġustizzja fiha.
Gracias.